Pajjiżna wasal f'punt fejn huwa kruċjali li jiżdiedu l-miżuri marbuta mal-pandemija tal-COVID sabiex dan il-virus ma jibqax jinferex. Fittra lill-Prim Ministru, lill-Ministru tas-Saħħa u lis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, l-Assoċjazzjoni tat-Tobba fis-Saħħa Pubblika qed tappella għal aktar responsabilità u li jidħlu fis-seħħ miżuri aktar stretti sabiex il-pandemija tal-COVID tiġi taħt kontroll tal-fl-istess waqt li jiżdied loti tad-dożi tal-booster l-adulti u t-tilqim fost it-tfal minn 5 snin il fuq. L-MAPHM saħqet li t-tixrid mhux kontrollata dan il-virus jista' jikkawża pressjoni kbira fuq ir-riżorsi tal-isptar. L-Assoċjazzjoni sostni li kawża tal-varjant Omicron hemm bżonn ta' restrizzjonijiet fuq perjodu qasir sabiex tkun limitata trasmissjoni tal-virus u biex l-iskejjel ikunu jistgħu jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom wara l-vakanzi. Fost il-miżuri li għandhom jiġu introdotti hemm il-waqfien ta' attivitajiet tal-massa u avvenimenti soċjali fil-waqt li qed jirrakkomandaw li t-tipjib m'għandux jitħalla jsir fi spazji pubbliċi fuq barra peress li dan jippermetti t-tixrid tal-virus meta titneħħa l-maskra. Apparti dan, l-Assoċjazzjoni tat-Tobba fis-Saħħa Pubblika qed tipproponi li l-perjodu ta' kwarantina għal persuni pożittivi u dawk li jgħixu magħhom titnaqqas għal 10 ijiem dan filwaqt li persuni mlaqma li kellhom kuntatt mill-viċin ta' persuni pożittivi għandhom jitqiegħdu fi kwarantina għal 7 ijiem. Qed jipproponu wkoll li jkun hemm l-użu ta' self-test fil-komunità fil-waqt li jsir aktar investiment fis-saħħa pubblika diġitali. Appelli simili saru wkoll mill-Partit Nazzjonalista fejn saħaq li għandu jitnaqqas il-perjodu ta' kwarantina fil-waqt li tonqos l-istennija sabiex persuna tagħmel l-swab test.